Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta fil-għaxija dejjem fuq One. Ġiet imnedija l-istrateġija u l-pjan ta' azzjoni dwar l-integrazzjoni għas-snin 2025-2030. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Igwalanzi Rebecca Buttigieg flimkien ma' Alexander Tortel mid-Direttorat tad-Drittijiet Umani waqt konferenza tal-aħbarijiet spjegaw kif din l-istrateġija ġdida tidħol iktar fid-dettall rigward id-diversi rakkomandazzjonijiet relatati mal-integrazzjoni li nsabu elenkati fid-dokument tal-Malta Labour Migration Policy. Din l-istrateġija saret wara konsultazzjoni pubblika wiesa. Tortel qalilna kif dan kollu jeħtieġ ħafna riżorsi fejn barra l-finanzjament nazzjonali, id-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem se jmexxi proġett kofinanzjat mill-Unjoni Ewropea ta' madwar 6 miljun euro. Dana jippermetti lilna illi qed naħdmu direttament fis-settur li naħdmu flimkien mas soċjetà ċivili, mal-stakeholders, l-organizzazzjonijiet, il-komunitajiet ta' migranti, ħalli nisimgħuhom, ħalli jkollna għadejna mal-pols tagħhom u naraw x'inhuma l-bżonnijiet ġodda jew iktar importanti. Fil-kommenti li tat segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg qalet kif din it-tieni strateġija nazzjonali u li barra li tmur tfid mal-Labour Migration Policy dawn huma sensiela ta' miżuri li jagħtu aktar inċentiv biex anke jkun hemm aktar inklużjoni fost is-soċjetà. Qed naraw illi nindirizzaw il-ħtiġijiet ekonomiċi tal-pajjiż fil-waqt li nirrispettaw id-drittijiet u d-dinjità tal-persuna. Għaldaqstant sodisfatta li matul dawn is-snin iggradwaw aktar minn 5,000 ħaddiema barranin mill-kors I Belong li jagħti taħriġ fil-Malti fl-Ingliż fuq il-kultura Maltija u l-pjan ta' din l-istrateġija hija li nkomplu nsaħħu dan il-programm sabiex nassiguraw l-integrazzjoni ssir bl-aktar mod effettiv.